kemm nixtieq għandi iktar ħin biex indaħlu iktar suġġetti u nistgħu nitkellmu biktar galbu mal-istedin tagħna. Mela, ngħaddu għall-aħħar parti tal-programm u għandi issa diskussjoni, petizzjoni li għaddejja biex tinġabar iktar firem minn ommijiet li jixtiequ li t-tfal tagħhom jibdew immorru l-iskola għall-inqas bit-tracksuits fix-xhur tax-xitwa flok l-uniformijiet. Dik l-istorja kif rapportata fuq il-portal1.com.mt u mbagħad nistgħu naraw ukoll il-petizzjoni online li s'issa ġabret madwar 1800 firem. Se nitkellmu wkoll anki ma' li firmat dik il-petizzjoni li qiegħda fuq linja diġà ħankellema minn hawn ftit ieħor. Mela, l-ewwel ħaġa Charles Caruana Carabez, edukatur, u lil Ludwig Saliba li huwa image consultant. L-ewwel net, bħala image consultant, l-uniformijiet illum għadhom speċjal rilevanti. Jekk qed narawhom bħala preparazzjoni għad-dinja tax-xogħol, meta tara fl-ambitu professjonali l-uniformi għandha skop differenti minn dik fl-iskola. Ħafna drabi l-uniformi jisservi biex tikkomunika lil min ġej minn barra mill-istabiliment, ġifieri jekk jiena sejjer ġo restaurant, jekk sejjer ġo kumpanija, naraf min huma l-impjegati minn dawk li mhumiex. Jew jekk jgħid fi triq u għandi bżonn. Pereżempju għandek il-banek, għandek kumpaniji korporattivi. Ekku, jekk tidħol pereżempju ġo aġenzija tal-bank taf min huma l-impjegati mela jien naf min għandi nindirizza. Sewwa, u l-uniformi mbagħad tirrappreżenta il-valuri, il-branding tal-kumpanija. Sewwa. Però, having said that, l-ogħla karigi ma jirrikjedux uniformi. Sewwa. Sewwa, ġifieri jekk qed nippreparaw l-istudenti għall-ambitu tax-xogħol qed nippreparawhom. Ma l-uniformi dejjem kienet biex tipprepara għad-dinja tax-xogħol, jew l-uniformi kienet dejjem biex tagħmel reġimentar ta' sistema. Pereżempju, l-Ingliżi għandhom l-iktar uniformijiet barra fil-kontinent Ewropew imorru libsin normali għall-iskejjel. Charles Carabez, inti kont edukatur, snin twal. Snin twal. L-għamlet tikkomplementak għall-għażla tal-guest tiegħek, għażla intelligenti. Ma taddilex minn moħħok li jidħol ukoll l-image. Għaxi produtturi wkoll interessanti. Il-kelma uniformi tfisser li kulħadd l-istess. Uniform, ekku. Hija demokratika jew komunista. Demokratika fis-sens illi mhux għax inti għandek il-flus tilbes aħjar minni. Komunista fis-sens mhux politiku li kulħadd komuni. Issa uniformi bħalma qal tajjeb is-Sur Ludwig qed tagħtik l-impressjoni that you belong. You're part of a group. Dik fis-skola hija importanti illi it-tifla jitalmu li huma ma jappartjanux biss għall-familja. Imma mbagħad hemm grupp ikbar li jissejjaħ klassi, mbagħad grupp ikbar li jissejjaħ skola. U jekk inti tkun komdu, kuntent u jkun hemm suċċess fiha, dik l-uniformi tagħtik ukoll sens ta' gburija. Illi inti kont f'dak il-kolleġġ, inti kont f'dik l-iskola. Meta tikber, issir kważi ħaġa sagra. Ma fir-realtà tal-lum imbagħad? Issa. Ridna sistema Ingliża f'dan is-sens? Fir-realtà tal-lum. L-idea illi l-om ma tqumx filgħodu inkwitata x'ħadd libbes it-tfal hija importanti ħafna. L-idea illi it-tfal għalkemm insejħu la klassi ma hemmx klassi. M'hemmx distinzjoni għax l-uniformi jġib kulħadd l-istess. U allura mbagħad forsi jekk ikunu każwali ikollok id-distinzjoni bejn klassi tip ta' dħul fil-familja eċetera. Anke minn tip ta' żraben, nibdew minn hekk. Sa jiena għallimt fi skola, partikolarment is-sixth form. Stajt ħlaqta jien fl-imkien ma' ħams oħra ġifieri. Ma kenniex uniformi, jew kellna. Il-jeans. Il-jeans, kulħadd jeans saru uniformi. Il-jeans. Ħanna ħara għandi lil Joanne Muscat. Joanne. Insellimlek Karl u nsellem il-spettaturi kollha tal-programm Pjazza u tawan Television. Mela, Joanne, inti firmajt din il-petizzjoni, għalfejn iffirmajta? Iva, ħanajdlek bosta ġenituri kif kol studenti firmaw petizzjoni li titlob l-tfal fl-iskejl sekondarji u primarji. Jina taw il-possibilità li jmorru l-iskola li bsini tracksuit waqt li jim kisħin tul l-istaġun tax-xitwa. Din il-petizzjoni kienet qed titlob li tkun iffirmata minn 1000 persuna bil-mira ntlaħqet li sassija naqsinaxa ta' warlof sinar il-petizzjoni ġiet iffirmata minn 1824 persuna. Il-petizzjoni tajt li apparti il-fatt li tracksuit tkun tajnuna biex naqqas il-ksieħ għall-istudenti huma jkunu iktar komdi biex jiċċaqilqu kemm waqt il-ħin liberu tal-iskola kif ukoll waqt attivitajiet sportivi.
Din l-inizjattiva tnaqqas ukoll id-batija tal-ġenituri li għandhom tfal bi bżonnijiet speċjali u li jridu jbidlulhom ħafna aktar Spiss. ħafna aktar spiss matul il-ħin tal-ġurnata u anke l-essays tal-iskejjel. Kienu bosta ġenituri li flimkien ma' isimhom kitbu messaġġ li jħeġġeġ din il-bidla. Kif jixtiequ li t-tfal tagħhom jiġu mogħtija din l-għażla. Fejn huma sostnew li l-uniformi normali dik tal-qmisu tal-ingravata mhix armata biex issaħħam fix-xitwa. Insomma, aħna maħniex Skandinavja, laqqas ta' jiġifieri biex noqogħdu attenti. Però naħseb huwa fatt ukoll li it-tracksuit huwa komdu huwa iktar sħun mill-uniformi, pereżempju jkollok blazer fuq u l-ħaġa hija di, u ma nistax nifhimha kif ikollok student fid-dan ix-xita fil-Bart ma jistax juża anorak. Irid bil-forsi juża anorak tal-iskola li mhijiex anorak hija ġaketta. Ma nistax nifhimha di. U jiġifieri jekk inti tmur ġaketta li tilqa l-qasħana, tilqa l-kesħa, tiġi konfiskata. Ma nistax nifhimha. Ipali fuq l-linja, Joanne. Ma nafx jekk taqbilx ma' dil-filosofija għall-inqas bit-tracksuit. Jekk li iktar komda huwa punt validu. Jekk l-istudenti qed iħossu il-Bart, hemm nuqqas fid-disin tal-uniformi fil-materjali li jintużaw. U it could be at a distraction, jiġifieri jekk inti ġurnata sieħa tħoss il-Bart. M'għandekx konċentrazzjoni. Mill-attenzjoni. Jiġifieri dak huwa punti li jrid jiġi indirizzat. Li nixtieq forsi nenfasizza naqra qed nitkellmu fuq tfal hawnhekk sewwa. Al kontrarju tal-uniformi fil-post tax-xogħol, inti li tfal ma tistennix serjetà, professjonalità. Jiġifieri jekk jiena kombinazzjoni dal-għodu rajt grupp ta' studenti, żgħar, right? U kollha kienu bit-tracksuit, bil-ġaketta u bit-tracksuit. Fl-ebda punt maddi minn moħħi ara dawna inqas seri mill-peers tagħhom li jmorru bil-blazer u bil-blazer. Għaliex mhux qed nistenna dak l-affarijiet. Charles, wasalna biex nirriformaw għal-inqas il-mod kif imorru l-iskola biex ma nsemmux imbagħad niftħu għal temi oħrajn fuq kemm iqumu kmieni għat-trasport tal-iskola, il-toqol tal-bastijiet li jkollhom, l-ammont ta' homework eżaġerat li jkollhom. Wasal iż-żmien għal riforma totali f'din is-sistema. Nibdew mill-uniformijiet u nibdew nixin il-fuq. Absolutely. Joanne, ma nafx jekk taqbilx miegħi, ħanalqu l-programma Iva, ħanajdlek, aħna naqblu il-benefiċċji ta' din li jkunu libsin it-tracksuit, li tfal ikunu iktar sħan u nemnu li jimirdu ħafna inqas fil-ġranet kessin tax-xitwa. Smajna wkoll li xi skejjel qed jipprovdu hemm xi skola partikolari tal-Knisja li qed tipprovdi anke heaters fil-klassijiet, għax it-tfal qed jikkomplejjaw li fil-klassijiet qed ikun hemm ħafna kesħa. It-tfal forsi jkunu iktar komdi bekk jistgħu jiċċaqalqu iktar anke fil-ħin rikreattiv u jkunu aktar komdi li jagħmlu xi tip ta' sport. Nemnu wkoll il-performance tal-istudenti tkun iktar sodisfaċenti meta l-istudenti kif semma, Iva. Ok, Joanne, grazzi ħafna tal-li kont magħna, ovvjament il-ħin skada totalment, il-titli diġà għaddew. Grazzi għalikom li smajtuna. Joanne Muscat, grazzi u mbagħad aġġornana fuq fiex wasaltu fuq din il-petizzjoni. Grazzi wkoll il-Charles. Grazzi lilek. Grazzi wkoll il-Charles Caravana Carabez kif ukoll il-Ludwig Saliba, il-Image Consultant, li huwa importanti wkoll li jeżistu wkoll f'pajjiżna li dan il-pajjiż wara soċjetà jitlob ukoll eżiġenzi ta' Image Consultant. Grazzi wkoll lil Charles Caravana Carabez li għandek isemu reputazzjoni jiġri warajk. Grazzi, signori, niltaw għada fi 6:30.